Il-Qorti tal-Appell li konfermat is-sentenza kontra l-eks kunsillier laborista Justin Haber ċoe ħtija ta' fastidju sesswali fuq impjegata illi kienet tifla ta' 14-il sena. Haber li u wkoll ex-goalkeeper tat-tim nazzjonali ta' Malta u li għandu 44 sena kien instab ħati li bejn l-2020 u l-2022 ifastidja sesswalment tfajla illi kienet taħdem f'ristorant tiegħu f'Marsa Xlokk. Il-qorti perseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera qalet li s-sentenza oriġinali ma kienx eċċessiva fid-dawl tal-gravità tar-rejat u enfasizzat li Haber abbuża minn pożizzjoni ta' awtorità fuq tifla vulnerabbli taħt l-età. Haber kien ressaq l-argument li l-imġiba tiegħu kienet taħbiberija jew parti minn ambjent ta' xogħol informali u sostniet li l-hekk imsejħa atmosfera ta' familja fuq il-post tax-xogħol qatt ma tista' tiġġustifika fastidju sesswali. Madankollu, il-qorti konfermat sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin, multa ta' 7,000 euro u ordni ta' protezzjoni ta' 3 snin favur il-vittma u l-familja tagħha. Dan fil-waqt li jismu nżamm fil-list uffiċjali tal-persuni li wettqu reati sesswali.